Il lewa tamiu antana Maria, o kemi dofleu dakis maxabi, kem tohroj awia, dil kelma min albna, fitama it albna, Yati klakvarci in klashma tasema ishem shtal holmi in klanta mi hal ek bignim li kulsmin. Presenta al Messiru, tale Beno, tale Spirito Santo. Amen. Il-grazzjata sinna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqta fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nagħtu l-ħodwa t-tajba lil ħutna, il-komunità parrokjali kollha tagħna ta' Taxbix. Dan il-ħadd jum il-mulej, ir-raba' ħadd tal-Għid, li fih il-liturġija tal-lum kellimna fuq Ġesu ir-Raj it-tajjeb. L-lum ukoll huwa l-ħadd tal-vokazzjonijiet, nitolbu l-aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. U noffru din il-quddies għar-Ruħ Dewwni Formosa, Cleven Formosa, Pawlu Ebejjer u Joyce Peplo. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom uti jiena qed ħafna bil-sieb bil-ħin bil-għamin. Il-ħallit mirinti. Tijatijaj, blankwar tijatijaj. Għalek nitlob l-imqassa Marija li jirriġi, l-lanġli u l-għadissi kolla u l-il-komunti, biex titollu għalija l-mulej għalla tana. Għen dalin għalla li jista kollo xieħfrinna d-nubitina u jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħdina. Mulej ħdina. Kristu ħdina. Kristu ħdina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Gloria lill-Alla, fil-Ola tas-Smawit, u paċi kart libret min tarita tajba. Infaħruk, imberku, natural, natuċi. Tuja tħajt għal-Gloria kbira tijan. Mulej Alla sultan tas-Sema. Alla missi li jista kollox. Mulej iber wahdi iġesu Kristu. Mulej Alla ħaruftalla bin il-missi. Int li tneħħi l-nubit tad-dinja ħen marina. Int li tneħħi l-nubit tad-dinja il-qattar tagħha. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħen marina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek fil-ogħla Ġesu Kristu għall-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolb. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxina lejn ix-xirka tal-ħinien fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-Raj għawitana. Ibne Ġesu Kristu sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsal tant flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Nar lajt il-ħamsin, Pietru flimkien mal-ħdax qam u qal lill-lut bl-eħen oli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Isra'il li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu
laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru lill-apostli l-oħra. L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru wieġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fis-sem ta' Ġesu Kristu għall-maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-wiegħda qiegħda għalikom u għal ulidkom u għal daw kollha li huma fil-bogħod, daw kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliem u tgħamdu u dakinhar inaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Għassar responsorjali ngħidu: Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Mera tkollha ħdura jqiegħni. Ħdejn li ma fejn nistrih joħodni hemm hu jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fit mudlam, ma nibżax mill-ħsara. Għax int miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. Biżejt titlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwalli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tiba u l-ħnina li hija kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu: Eżiż, jekk tagħmlu t-tajjeb u s-sofru tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa. Għax Kristu wkoll bagħat għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. Hu li ma kien għamel ebda dnub u ebda erq ma nsab fommu. Meta jruh ma wiġibx bit-tajjir, meta bata ma ddiċ imma ħalla f'idejn l-imħallef ġust. Hu tabba bid-nubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad-nubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Il-ġrieħi tiegħu intom fiktu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, imissa rġajtu lura ntirraj u l-assis ta' ruħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħaj mill-Alla. Alleluja! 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 Jien ir-raj it-tajjeb, jgħid il-mulej. Jien nara fin-naċċ tiegħi u n-naċċ tiegħi jarfu lili. Alleluja! Alleluja! Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjet tan-naġ mill-bib, imma jaqbeż ġewwa minnaħa oħra, dan huwa ħallil u brigant, ma min jidħol mill-bib u r-raj tan-naġ. Min ikun mal-bib lilu jiftaħ, in-naġ mill-leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naġ tiegħu waħda b'isimhom u joħroġhom minn barra. U meta joħroġ in-naġ tiegħu u jmur quddiemhom u n-naġġ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Ma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu iżdumma ma fhemux x'ried jgħid biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: Tassew ngħidilkom, l-bib tan-naġġ huwa jien. Dak kollha li ġew sa issa qabli huma ħallilin u briganti.
iżda n-naċ li l-om ma semawomx. Jina għal-bib, jek xaħat jitħol ġewa permezz tiegħi jisalva, u jitħol, u joħroġ u jisib fejjira. Il-ħallil ma jitħolx jek mhux biex jisrab, jobtu u jeqred. Jina ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Tifhim lilek Kristu. Vanġelu li smajna l-lum u Vanġelu li minnu toħroġ il-ħajja. Waħda bil-figuri li l-arti sagra sa mill-qedem dejjem ħadet mill-Bibja hija dik ta' Ġesù ir-rajjid tajjeb. Naħseb il-kol kemm il-darba rajnija dik l-istampa it-telqa tan-naġa f'dirajn Ġesù, turi li f'idejh tħossha żgura u maħbuba. Il-għaliex is-sigurtà u l-imħabba f'idej Ġesù għad ma jiġu nisa. Aħna l-koll fil-ħajja nfittxu s-sigurtà. U s-sigurtà hija bżonn. Anke tfal ifittxuha f'idejn il-ġenituri tagħhom u missieru. U anki aħna għandna bżonn is-sigurtà ta' Ġesù. Li Ġesù li jħobbok, li jieħu ħsiebek, li meta niġu nisa se jkunu d-rajħ li anke jilqabna fiħdan. Il-għaliex il-bniedem jaf kemm jaf m'għandux ħadma sħiħa fuq il-verità. Aħna għandna raj, il-veru raj li hu Ġesù, li jassess fuqna. Inti m'intix naġa mingħajr ħadd ma jassess fuqek. Ġesù li n-naġ tiegħu isejħilhom b'isimhu u jimxi quddiemhom. Jimxi quddiemhom bħal dik l-omm li taqba' t-tliet tat-tarbija biex tgħinha timxi toħroġ mid-dar, imma l-omm ma talaqx il-bib, imma tmur quddiemu biex hekk ikun sejjaqha tilqa'. Hekk jagħmel Ġesù ir-rajj tagħna. Ġesù fil-ħajja jimxi quddiemna u ma jħallinix waħedina. Kif qalilna hu stess fil-Vanġelu, jaf in-naġ tiegħu waħda waħda, jafna b'isimna, jaf x'inti, jaf x'hemm ġo qalbek, jaf x'qiegħed iġġorr, jaf x'qiegħed taħseb. Jaf dak kollu li inti għaddej minnu bit-toqol u s-sabiħ tal-ħajja. Ġesù jafna sewwa. Il-għaliex huwa biss jaf fejn huma il-merat kollhom ħdura. U n-naġ qatt huma waħidhom dejjem fil-kumpanija. Wieħed qatt ma jara naġa waħida. Għax waħida tfisser li tkun qiegħda fil-periklu. Marraj jmur u jieħu ħsieba biex il-lumbu ma jaħtafix. Għaliex Alla l-inna ma ħalaqniex biex inkunu waħedina. Alla l-inna ma salabniex biex nejxu fis-solitudini. Aħna il-kol aħwa. Aħna naġ illi nejxu fl-imkien. Hemm raj illi qiegħed jassess fuqna bil-lejl u bin-nar. Sabiħ is-salm illi aħna smajna u li qed nieħkem il-darba il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Huwa salm ta' fiduċja f'idejn Ġesù ir-rajj it-tajjeb tagħna. Ma biex ma jonqosna xejn, qalbna titkun mimlija bih. Jekk qalbna hija mimlija bih, iva nistgħu ngħidu il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Jekk qalbna hija mimlija b'affarijiet oħra, allura qed jonqosna lil dan ir-raj li hu Ġesù li jmexxina fis-sewwa fil-verità.
Jesu għalinna il-naċ tijaj jisimma u leħni. Il-naċ leħen tar-raj jarfuħ. Jekk jgħidilhom raj ieħor ma jmorrux. Ma jmorru wara il-raj tagħhom għax jarfu leħdu. Il-raj tagħna hu tiegħu Ġesu jagħrfu l-leħen tiegħu jew leħen jagħtina l-imħabba, il-paċi, is-serenità tal-qalb u nimxu għalajh. Ġesu stess għalinna. Naċ tiegħi jisimgħu leħni u jimxu għalajh. Un infaħħa Ġesu Kristu. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, ta' kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdin itgħalla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, tara waħda mal-missier u bieħsar kollox. Nisser mismewi tal-ina n-nedmin u għal-fidwa tagħna. Għaġisem, ċeta tal-Ispirtu s-Santu, minn Marija Verġni u Sar b'idem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għam bejn wied skont il-kotba mazza. U telas sema jed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel għamel għajjin u l-mejtin. Għadna tiegħu ma jkollx tmiem. L-Ispirtu s-Santu u l-Ejliħat il-ħajja. Iġej mill-missier u mill-liben. Jumejjum u weġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti. U fil-Knisja waħda għaddisa kattolika apostolika. Nistqarma mogħija waħda għall-maħfra ta' dwied, nistenna qawma min-nwied u l-ħajja ta' spiċi ġeri. Il-ħerqa kollha ta' qalbna anke nitolbu llum lil Alla biex qatt ma jieqaf isejjaħ meħdan il-poplu tiegħu ħafna qlub ġenerużi biex ikunu ministri tiegħu fid-dinja biex hekk jaqduh marbutin miegħu fl-imħabba bħala wi bħala r-raj veru tagħhom. Kallina qatmu lej il-Knisja tiegħek nieqsa minn saċerdoti u reliġjużi u għorrif fil-ħwejjeġ tas-sema biex bħala rajja u assisa ta' ruħna iwasluna fil-mirat ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Anqan mulej fil-Knisja tiegħek ħafna qlub ġenerużi biex jiġġaħdu minn kollox, ħalli marbutin bil-voti tal-faqar is-safa u l-ubbidjenza jaqduk fuqhom fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ftakar ukoll mulej fħutna l-mejtin kollha. Li tul ħajjithom fid-dinja ħabbirku għall-bini tas-saltina tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Sejjaħ minn fost ta' mulej żgħażagħ qalbina biex jagħtuk bħala saċerdoti u reliġjużi mhux biss pajjiżna imma kull fejn hemm il-ħtieġa u l-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu mulej ukoll għall-komunità parrokjali tagħna kollha, għal dawk kollha li bħalissa li nisegwuna wkoll minn fuq il-Facebook dil-Ewkaristija. Nitolbu mulej sabiex inti tkompli tberikhom u tkompli tagħtihom l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ilqa' mulej missier qaddis dawn it-talbiet li aħna qegħdin nagħmlulek u għamel li jseħħu dejjem skont ir-rida tiegħek. Bi Kristu sidna. Amen. Nafru dan mulej, hopsumbit mulej, dan natuk. Hopsumbit mulej, il-qatan, darrikalta hopsumbit, il-fertan allu. Talbuħu
Mut biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqgħu mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħek. Tina mulej li daw il-misteri tal-ejt għalluna dejjem ħalli nroddulek ħajr. X'il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmien bi Kristusina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xiera. Sewwa u xiera tassew mulej tajjeb u ta' ġil tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqallu l-glorja tiegħek iżda ferħakbar inxandruha f'dan iż-żmien. Li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-ejt tagħna. Huwa qeret il-ħażen tagħna tal-imondi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-feħ tal-ejt imxerred ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilgħina, u l-qawwiet tas-sema ma' setgħat tal-anġli jiżjulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, isma' wieġu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, inbirek minn ġej, isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Addis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull id-dusija. Qaddes għalhekk ddiet għolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm tas-Sidina Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minrajħi bagħtiha l-ħobs, rad il-ħajr qasam tal id-dixxiedli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħ l-kalċi reġa' rad il-ħajr tal id-dixxiedli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ul mulej, huwa għamin bejn il-wit għax ul mulej, ul ir-kappat min, ul il-sinistar, Ġesu. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għal xogħol bob tilħana hawn quddiemek biex ngħaduk. U miċċo kont tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof ġew li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar fil-qaddejja tiegħek Tony, Cleven, Paolo u Joyce li inti jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din il-ħajja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fit-taw tas-seb tiegħek.
ħenna lina l-kon nitħolbuk, għati l-inna u koll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqatzgħu Malla Marija mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha, illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jiena tagħlilek Alla Missier li tista' kollox. Imkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Hija flimkien nitolbu fidi fil-Missier tagħna tas-sema, it-talba illi għallimna Ibnu Ġesu. Missierna. Li inti fis-smew wiet, jitqaddes ismek, tiġi sart-nagħtek, ikun li tritiet kif is-sema li dat ngħid. Ħobsna ta' kuljum għatilna llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La ddaħħalnix fit-tiġġi, iżda ħlisna mid-dinja. Ħlisna nitolbu u lej minn kull dinja għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom mislim nadikom mislim tiegħi. La tħares lejn nubitina, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqta li inti trid fiha, inti li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejt kun dejjem magħkom. Jak ukoll. Għatu din il-paċi li xulxin. Paċi magħkom il-koll. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla dan hu li jneħħi n-nubiet tad-dinja qed jindawk illi huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej. Ej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ir-raj u sittijaj kunint mulej Tatar stek nishtri bislim Meshini hali Dawani fitri Litwasa alfe Latmi imkien nagħmlu t-talba għat qarbina tax-xewwa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għaddejjem. Nitolbu wkoll it-talba tal-Papa għal dawn il-momenti li għaddej minnhom. Missier etern li tista' kollox il-kien tagħna f'kull periklu. Lejk aħna nduru beda nkunu mħabdin u mtaqlina x'inti sserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares kompassjoni fuq dawk mill-quta, għati mistrieħ etern lill-mejtin u farrax lilli bnikta. Fejja il-morda serraħ fil-qalb il-moribondi. Kun ta' saħħa l-ħaddieba tal-kura ta' saħħa u werf għal-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħu lil dawk kollha fi żomm b'imħabba.
Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Nitolbu. Mulej inti r-raj it-tajjeb tagħna, ixħed ħassa taslim lejn il-merħla tiegħek. U qiegħed fil-merat ta' dejjem innaġ li fdejt bid-demm Ażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Makrukom mill-ġin għall-erba, nkomplu bl-erba tal-udjenza tal-Karmlu qudisa fis-sitta u kun nhar ta' ħadd qudisa fil-ħodu fid-disa. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru u neħxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajni bħalla. Marija ifra u tenna, Alleluja. Aċtak li inti stoqlob tuħnomu, Alleluja. Il-mawċaba kif kien ħabbar, Alleluja.